Ebda azzjoni mill-Gvern xahar wara li ħarġet l-inkjesta pubblika Roberta Bela għadu ma għamel xejn. B'kontrast il-Partit Nazzjonalista mal-ewwel waqqaf grupp ta' ħidma mmexxi mill-avukat Emma Portelli Bonnici u magħmul minn persuni attivi fil-Partit Nazzjonalista u oħrajn indipendenti li ġejjin minn kull saf tas-soċjetà Maltija. Il-grupp ta' ħidma li twaqqaf mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech diġà kellu numru ta' sessjonijiet u qed jiltaqa' ma' stakeholders differenti. L-għan primarju tal-grupp illi qed juża l-frażi #attaktar huwa li fil-pajjiż jiġi żgurat it-tisħiħ tas-saltna ta' dritt, jissaħħaħ id-dritt tal-informazzjoni u jkollna xandir pubbliku vera u mhux biss tal-Istat u jkollna protezzjoni għal ġurnalisti. Dan il-grupp għandu jħejji rapport sħiħ bi proposti konkreti dwar x'inhuma l-bidliet legali, regolatorji u amministrattivi li hemm bżonn biex verament jitwettqu r-rakkomandazzjonijiet li joħorġu mill-inkjesta pubblika. Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jsostni li l-pajjiż kollu jrid jara li l-Istat Malti jieħu triq it-tajba biex ifiq minn dan il-kapitlu ikraħ fl-istorja ta' Malta wara l-assassinju ta' Defni Caruana Galizja.